Ftehim ġdid tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali u l-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità se jara n-numru ta' ħaddiema soċjali u professjonisti oħra jissieħbu ma' Social Work Unit tal-Anzjanità Attiva. Dan twaqqaf bilan illi tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani li baqgħu jgħixu fil-komunità u tippromovi wkoll l-indipendenza, l-awtonomija u d-dinjità tagħhom. Dawn il-ħaddiema soċjali se jaħdmu mill-qrib ukoll ma' l-isptarijiet, pulizija, gruppi reliġjużi, kunsilli lokali u professjonisti oħra tal-Fondazzjoni. Fl-istess ħin, is-Social Work Unit titratta mal-150 każ fix-xahar. Fl-2020 kollha irċivit total ta' 1587 każ u sal-aħħar ta' Lulju ta' din is-sena daħlu 1042 każ. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal li dawn il-ħaddiema jimmotivaw u joffru kuraġġ lill-anzjani biex jaffaċċjaw problemi soċjali filwaqt li jkomplu jgħixu ħajja attiva u indipendenti. Il-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità ikonna madwar 150 talba l-għajnuna ta' social workers biex jagħmlu assessment ta' diversi anzjani li qegħdin jgħixu fil-komunità. Bis-saħħa ta' dan il-ftehim sa komplu mixjin iktar quddiem biex dan is-servizz ikun jista' jitkompla għal ġid tal-anzjani. Il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal illi dan huwa eżempju ħaj ta' kif dan il-Gvern jaħdem id fit għal ġid ta' kull min u fil-bżonn. Saħaq ukoll fuq l-importanza tal-kura holistika li tingħata lill-anzjani anke permezz tas-servizzi offruti mis-social workers. Hawnhekk qed naraw kooperazzjoni sħiħa bejn dak li huwa id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u fil-Komunità u min-naħa l-oħra l-qasam soċjali. It-tnejn imorru flimkien it-fit u qed jieħu pjaċir jirrimarka li fejn tidħol qasam soċjali dan hija amministrazzjoni dejjem ħadmet u hekk ħanibqgħu nagħmlu.